Il-fazzjoni ta' Simon Busuttil komplit bl-attakk fuq il-President ta' Malta George Vella u t-talba għar-riżenja. Reġgħet attakkat il-kap tal-Istat Malti Is-Sieħba ta' Simon Busuttil, Kristina Chetcuti. F'artiklu ieħor fis-Sunday Times, Chetcuti nfexxet f'aktar kliem kontra l-President u skonta Dr. Vella mhux moħħu fl-interessi tal-pajjiż, f'dak li sejħet fejn tal-pajjiż minn trauma nazzjonali. Kienu bosta esponenti fosthom anki ex-kandidati nazzjonalisti illi fetħu attakk kontra il-President tar-Repubblika. L-ewwel li fetaħ attakk fuq il-President ta' Malta wara rapport tal-inkjesta pubblika kien l-ex-kandidat nazzjonalista u ħaten beppe akadami Kevin Casar. Fl-istess jum li ġie ppubblikat l-artiklu ta' Casar, Simon Busuttil kompla blajta tal-fazzjoni tiegħu fil-Partit Nazzjonalista. L-istess fazzjoni illi llum hija wara Bernard Grech wara illi għamlitu kap. Fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook, Simon Busuttil imbotta l-artiklu ta' Kevin Casar u qal li jekk Dr. Vella jirrispetta l-uffiċċju tal-President huwa għandu jirriżenja. Ma' Simon Busuttil ingħaqad Jason Azzopardi, dak li kien ħareġ bid-deputati tal-Blue Heroes u wieħed mid-deputati viċin l-Aqda Repubblika u Manuel Delija. Fuq Facebook, Jason Azzopardi stieden lin-nies jaqraw l-artiklu ta' Kevin Casar dwar it-talba tar-riżenja tal-President ta' Malta u qal kemm kellu raġun f'dak li kiteb Casar.